Alfred Sant qal lill-Parlament Ewropew li l-Kummissjoni Ewropea għandha tfassal mill-ġdid u b'mod drastiku id-deċiżjonijiet kummerċjali u ekonomiċi dwar l-għajnuna tal-istat. Fid-diskors tiegħu Sant sostna li l-Unjoni Ewropea mhix taraf li s-suq magħqud Ewropew huwa maqsum f'diversi biċċiet. Sant qal li l-proċeduri li bihom il-Kummissjoni Ewropea tikkontrolla s-sussidji tal-istat lil kumpaniji kummerċjali ma jistgħux jitħaddmu fi gżejjer żgħar jew reġjuni imbeda bl-istess mod kif jitħaddmu f'ekonomiji tal-pajjiżi kbar tal-Unjoni Ewropea. Alfred Sant qal li f'Unjoni Ewropea li għandha tiddefendi ċ-ċittadini tagħha m'għandux ikun hemm regoli li jagħmlu ġustizzja mal-intrapriżi l-kbar u mbagħad jiddiskriminaw mal-intrapriżi żgħar u tradizzjonali. Sant sostna li r-reġjuni periferali qegħdin joperaw f'kompetizzjoni ma' riżorsi superjuri. Kumpaniji tradizzjonali li operaw fuq skala żgħira mhux jingħataw in-nifs meħtieġ biex jipproteġu l-operazzjonijiet kummerċjali tagħhom. Kien hawnhekk li ddikjara li attivitajiet marġinali li joħolqu investiment u attività kummerċjali f'ekonomiji periferali li jammontaw għal persentaġġ minimu tas-suq wieħed għandhom ikunu eżentati mill-kriterji eżistenti ta' state aid.